5 ta' Jannar. San Ġwan Nepomuceno Newman Isqof għex bejn l-1811 u l-1860. San Ġwan twieled fi Pračice fil-Bohemia fl-1811. Wara li temm l-istudji tiegħu fl-Università ta' Praga telaq lejn l-Amerika. Wasal New York fl-1836 u ġie ordnat saċerdot mill-Isqof James Dubois fil-25 ta' Ġunju ta' dik is-sena. Wara 4 snin ta' ħidma pastorali bħala qassiż djoċeżan, daħal mal-Patrijiet Redentoristi ta' San Alfons u kien viċi provinċjal. Imma fl-1852 il-Papa Piju IX ħatru Isqof ta' Filadelfja fejn ħadem bla mistrieħ billi waqqaf skejjel li għalihom sejjaħ bosta brothers u sorijiet, bena knejjes u tabidu għal-bini tal-katedral. Waqqaf ukoll bosta parroċċi ġodda, kiteb 2 kotba tal-katekizmu u xerret ferm id-devozzjoni lejn l-Ewkaristija. Waqa' mejjed fit-triq ġewwa Filadelfja fil-5 ta' Jannar 1860 fl-età ta' 48 sena. Il-Qaddis Papa Pawlu VI mar jikkanonizzah fit-19 ta' Ġunju 1977. Il-fdal tiegħu jinsab meqjum fil-kripta tal-Knisja ta' San Pietru ġewwa Filadelfja. Kristu ma jagħtikx missjoni mingħajr ma jagħti wkoll il-mezzi biex twettaqha. Id-don li Ġwan Newman ingħata mingħand Alla kien l-abbiltà organizzattiva eċċezzjonali tiegħu li kien juża biex ixerret l-aħbar it-tajba. Illum il-Knisja hija fil-bżonn urġenti li irġiel u nisa ikomplu dan fi żminijietna jgħaddu l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu. L-ostakli u l-inkonvenjenzi huma reali u dejjem irid jitħallas prezz. Iżda meta l-insara jersqu lejn Kristu huwa jipprovdi it-talenti meħtieġa biex inkunu nistgħu nwieġbu għal ħtiġijiet tal-lum. L-Ispirtu ta' Kristu ikompli x-xogħol tiegħu permezz tal-istrumentalità ta' nsara ġenerużi. Dan huwa d-diskors tal-Papa Franġisku waqt l-Udjenza Ġenerali tat-22 ta' Mejju fl-2013 dwar il-missjoni tal-Knisja li tevanġelizza lill-ġnus. Il-missjoni tal-Knisja hi li tevanġelizza u din mhijiex missjoni li xi wħud biss, imma hi il-missjoni tiegħi, tiegħek, tagħna lkoll. L-Apostlu Pawlu esklama: ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju, l-ewwel l-Korintin 9:16. Kulħadd irid ikun evanġelizzatur fuq kollox bħajtu. Pawlu 6 enfasizza li tevanġelizza hi il-grazzja u s-sejħa propja tal-Knisja, l-identità l-aktar profonda tagħha. Hi teżisti biex tevanġelizza. Eżortazzjoni Apostolika Evanġeli 14. Naħsbu ftit fuq dan, inwasslu l-Vanġelu jfisser inħabbru u ngħixu aħna l-ewwel ir-rikonċiljazzjoni, il-maħfra, il-paċi, l-għaqda u l-imħabba li l-Ispirtu Santu jagħtina bħala don. Niftakru fi kliem Ġesu, minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom imħabba bejnietkom. Ġwanni 13 versi minn 34 sa 35. Effett ieħor tal-ħidma tal-Ispirtu Santu, il-kuraġġ li nħabbru lil kulħadd l-element ġdid tal-Vanġelu ta' Ġesu. Bi frankezza, bleħenoli, f'kull waqt u f'kull imkien. Inxettlu enerġiji ġodda għall-missjoni, toroq ġodda biex fihom inħabbru l-messaġġ tal-fidwa
kuraġġ ġdid biex nevanġelizzaw. Ejjew ma ninagħlqu qatt għal din l-azzjoni, ngħixu l-Vanġelu bl-umiltà u l-kuraġġ, nagħtu xhieda għal dak li hu ġdid fih, it-tama, il-ferħ li l-mulej jġib f'ħajjitna, inħossu fina lena ħelu u mimli faraġġ tal-evanġelizzazzjoni, għax meta nevanġelizzaw u nħabbru lil Ġesu, dan jagħtina l-ferħ. Min-naħa l-oħra, l-egoizmu iġibilna biżdieqa, niket, isabbatna mal-art, l-evanġelizzazzjoni tollina l-fuq. Newman ħa serjament il-kliem ta' Sidna mur u għallem lil-ġnus kollha. Irċieva l-istruzzjonijiet minn għand Kristu u s-seta li jwettaqhom. Kien għaddej fidil u għaqli li baqa' magħruf għal kliemu, għal kitbietu u għal emilu, hekk li llum qed nirringrazzjaw lil Alla għad-don ta' ħajtu. U int, għaliex taħseb li ser tibqa' magħruf jew magħrufa wara mewtek? Għalli ma' kelmiet jew emejjel se jfaħruk u jirringrazzjawk. Qed tagħmel ħiltek kollha biex tkun ta' dawl u ispirazzjoni għal ħaddieħor. Tfittex l-erf u t-talim li bih tista' tikber int u tkabbar lill-oħrajn fit-triq għall-qudusija, hekk kif għamel San Juan Newman. Talba. O missier qaddis, ħares lejn din il-qalb f'ira tiegħi, lesta biex tilqek imqanqla bil-grazzja divina tiegħek. Keċċi minn ġo qalbi dak li hu ħażin għax waħdi dan ma nistax nagħmlu. Oħelu Ġesu tarbija, għal darb'oħra inti tingħaqad miegħi. O li kieku nista' nħejji post ġewwa qalbi kif tixtieq int, Ġesu. O Salvatur onnipotenti, għatini l-għajnuna, Aziz Ġesu, aħsilni bid-dmuħ li jinxteret minn dawk l-għajnejn ħelwin minħabba dnubieti. Ħajberkuni dawk li dejn tas-Salvatur tarbija tiegħi. Amen. Din hija talba ta' San Juan Newman.